Din hija s-silta li biha Joseph Calleja jista' jispiċċa fuq net tal-mużika internazzjonali. Il-wirja impeccabbli ta' Joseph Calleja fil-La Traviata ta' Giuseppe Verdi li tagħtu post wieħed mill-akbar avveniment internazzjonali. U dan wara li bħala l-ewwel Malti ġie nominat għall-Grammy Awards. Bla dubju unura l-pajjiżna u konferma oħra li jisem Joseph Calleja mnaqqax darba l-dejjem fl-istorja ta' pajjiżna. L-54 edizzjoni tal-Grammy Awards ser issir f'Los Angeles fit-12 ta' frar li ġej. Ġurnata tant mistennija minn the Maltese-tenur, hekk kif jissejjaħ Calleja, xhieda ta' rabta li dejjem baqa' jħoss mal-eruq tiegħu. Fuq il-Facebook page tiegħu Calleja qal li jinsab eċitat bl-aħbar li hu s-sopran Renee Fleming kienu nominati għall-Grammy Award. Maltin oħra ferħu lil Calleja fuq il-paġna tiegħu tal-Facebook. L-aħħar darba li kien Malta, Joseph Calleja kien il-mistieden speċjali waqt One Tribute fid-29 ta' Ottubru li għadda. Dakinhar fost standing ovation, it-tenur Malti kien ippreżentat rikonoxximent tal-karriera u t-talent tiegħu mill-mexxej laburista Joseph Muscat u miċ-chairman ta' One Productions Jason Calleja.